Minkejja li ħafna jaħsbu li fl-aħħar snin il-lingwa Maltija ħadet daqqa ta' ħarta u l-Ingliż tal-ġenb lil-lingwa tagħna dan mhuwiex minnu. Fil-fatt, 97% minn fost 1025 persuna li ġew intervistati fi stħarriġ li sar dan l-aħħar iqisu l-Malti bħala l-ewwel lingwa tagħhom. L-istħarriġ sar mill-Kunsill Nazzjonali tal-Isem Malti u d-Dipartiment tal-Malti fl-Università flimkien mal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fejn ipparteċipaw ċittadini Maltin ta' bejn 18 u 80 sena li ġew intervistati dwar l-użu tal-Malti u l-Ingliż f'sitwazzjonijiet soċjali differenti. Minn dan l-istudju ħarġu 3 punti prinċipali. Il-Malti hu meqjus għal ħafna bħala importanti ferm għan-negozju fil-post tax-xogħol. Li l-Maltin iridu iktar materjal bil-Malti u l-bżonn jiġi mtejjeb it-tisħiħ bejn l-Ingliż u l-Malti. Fil-fatt, qed issir ħidma biex ikun disponibbli ċekkjatur bil-Malti. Dan l-istħarriġ juri wkoll li l-Malti u l-Ingliż iktar milli qegħdin f'kompetizzjoni dawn jikkumplementaw lil xulxin u jintużaw differenti f'ċirkostanzi differenti bħal fil-kitba u fil-mitkellem.